Semmilkom. Iltqajna biex namlu dan ir-rendikont dwar is-sitwazzjoni dwar il-COVID. Is-sitwazzjoni hija li mill-biraħlum kellna 31 każ li huwa ġdid u għandna wkoll recovery ta' 54 persuna. Tajjeb ngħidu li fost dawn il-54 persuna li fiequ kellna 44 minnhom li kienu każijiet ta' immigranti li kienu daħlu Malta, instabu pożittivi, aħna rġajna għamilnilhom it-test wara 14 ġurnata u rġajna ttestjajnihom u mbagħad la darba ħarġu pożittivi hemmhekk inkun nistgħu niddikjaraw li dawn huma propju bħala recovered. U hekk nagħmlu wkoll għal każijiet oħra li jkollna pożittivi għalhekk bil-mod il-mod dejjem aħna nkunu qegħdin inħarsu lejn il-każijiet li għandna pożittivi u nagħmluhom ir-recovery allura l-active cases ikunu qegħdin dawk li għadhom attivi. X'inhi s-sitwazzjoni propju ta' nies li għandna fl-isptar tagħna? Fl-Infectious Diseases Unit f'Mater Dei għandna 5 każijiet. Minn dawn il-każijiet huma stabbli, però għandna anzjan li ilu hemmhekk qiegħed f'kundizzjoni li mhix daqshekk stabbli u qegħdin inkomplu nsegwu s-sitwazzjoni tiegħu. Però għandna 3 persuni li qegħdin l-ITU li huma persuni li daħlu f'dan l-ITU biex aħna nkun nistgħu nkomplu ntuhom is-support li għandhom bżonn minħabba li għandhom pneumonite li hija relatata mal-COVID u minn dawn għandna persuna waħda li qiegħda fuq il-ventilator u 2 l-oħra li qegħdin jieħdu is-support bl-ossiġnu. Imbagħad għandna każijiet oħra li qegħdin f'Boffa għandna 16 u St. Thomas għandna 13 il-persuna. Dawn ħalma nispjegaw ikunu każijiet li jew ikollhom is-sitwazzjoni tagħhom li ikollhom bżonn tiġi segwita però ma jkunux sitwazzjoni li għandhom bżonn li jidħlu l-isptar ħalma ndaħlu fl-Infectious Disease Unit, jew inkella jkunu każijiet li aħna nkun rridu nsegwuhom iktar mill-qrib, jew inkella jkunu sitwazzjonijiet fejn id-dar fejn is-soltu joqogħdu ma jippermettix li inti jkollok każijiet pożittivi tal-COVID. Mbagħad għandna wkoll f'Mount Carmel, l-isptar Mount Carmel fejn għandna 8 pazjenti bħalma semmejna wkoll fil-medja hemmhekk kellna outbreak fejn kellna 8 pazjenti u 4 mill-istaff li bażikament dawn ħarġu pożittivi, però aħna sa mill-ewwel każ li identifikajna, mill-ewwel konna poġġejna s-sala kollha f'kwarantina f'sala oħra apposta, għamilna testijiet fuq il-pazjenti l-oħrajn kollha u bekk għalhekk ħarġu dawn il-total ta' 8 u wkoll għamilna testijiet fuq l-istaff u għalhekk ħarġu dawk li huma pożittivi. U wkoll hawnhekk aħna ħadna l-azzjoni immedjata fejn dak l-istaff kollu li kellu xi forma ta' kuntatt ma' dawn il-pazjenti li propju ammonta għal 77 mill-istaff kollha qiegħed f'kwarantina. Tistgħu tifhmu li l-fatt li jkollok 77 healthcare worker li qiegħed barra fuq kwarantina għalina hija xi ħaġa li ħadd tkun importanti għaliex għandna bżonnhom dan l-istaff, però aħna ma nagħmlu l-ebda kompromess u dawk li għandhom bżonn imorru kwarantina npoġġuhom kwarantina dejjem biex aħna nkunu qegħdin inżommu l-pazjenti tagħna dejjem siguri. Palma rajtu total ta' situazzjoni tal-COVID dejjem qiegħda titla' l-fuq, palma rajtu dal-aħħar ġranet kellna numru ta' każijiet li tela l-fuq u bqajna tilajn il-fuq bil-każijiet. U din hija relatata ma' ċertu spikes li kellna li huma relatati ma' ċertu jew exposures bħalma taraw iktar quddiem issa dwar xi exposures xi parties jew inkella festi jew sitwazzjonijiet oħrajn, imma kellna spike kbir ukoll fejn kellna numru ta' immigranti li daħlu bid-dajes u dawn aħna barra li salvajnielhom ħajjithom ukoll aħna rajna li nittestjawhom u dejna nsibu minnhom li kienu pożittivi u allura hemmhekk aħna mill-ewwel poġġejnihom f'kwarantina biex aħna nkunu nistgħu nipproteġu l-kumplament tal-komunità u anke nipproteġu lin-nies jaħdmu magħhom. Jekk tħares lejn il-każijiet li kellna li ma jinkludux il-migrants, ġifieri dawk li jkunu każijiet jew li kienu importati jew inkella każijiet li huma acquired, bħalma qegħdin taraw it-trend hija qiegħda li titla' l fuq bħala numru ta' każijiet.
Però tajjeb li aħna nħarsu naqra x'qed jiġri fil-fond lejn dawn il-każijiet biex aħna nifhmu s-sitwazzjoni u anke il-kontrolli li hemm bżonn jittieħdu u li propju għandna diġà miżuri li qegħdin hemmhekk biex ikunu qegħdin jikkontrollaw is-sitwazzjoni ta' kif tkun propju evalwata. Hemm ngħidu li f'dan l-aħħar ġimgħa kien hemm 299 new cases totali u kien hemm 38 li kienu fiequ, però bħalma rajtu saħħaħna ħafna lit-testjar tagħna. Infatti fuq din l-aħħar ġimgħa għamilna 13,239 tests. Ġifieri dan kien ammont sostanzjali li aħna żidna u allura bħalma dejjem ngħidu iżjed ma tfittex iżjed issib u dak li rridu aħna li nfittxuhom il-każijiet ħalli dawk il-każijiet insibuhom mill-ewwel. Bħalma qegħdin taraw din l-slide, dawk il-circles l-orange huma s-sitwazzjoni li kellna l-ġimgħa l-oħra ta' clusters. Dawk il-blu huma il-każijiet li aħna sibna matul din l-aħħar ġimgħa u propju li bl-investigazzjoni tagħna aħna bdejna naqduhom ma' clusters oħrajn. Bħalma qegħdin taraw fin-nofs hemm dak il-cluster li huwa relatat ma' nies li jkunu attendew jew il-clubs li hemm Paġvil jew inkella night clubs oħrajn li sal-ġimgħa l-oħra kellna 33 persuna minn dawn u f'dan l-aħħar ġimgħa propju irnexxilna mill-investigazzjoni li għamilna sibna li kien hemm 25 persuna oħra li kienu relatati ma' clusters li kellna minn nies li attendew f'dan il-post. Kellna dak l-ewwel parti ta' hotel propju baqa' kif kien ġif ma sibniex din l-aħħar ġimgħa iktar każijiet li huma relatati għaliex issa dak l-exposure ikun għadda. Il-cluster li kellna tal-relatat mal-festa ta' Santa Venera li wkoll kien cluster kbir, sal-ġimgħa l-oħra kellna 33 u dil-ġimgħa sibna persuna oħra li huwa relatata u jidher li hemmhekk qed jingħalaq ukoll dak il-cluster. Kenna wkoll bħalma semmej dak il-cluster ta' l-Isptar Monte Carmeli li wkoll huwa contained, hemmhekk kellna 12 persuna total, imma bagħad kellna wkoll numru ta' family clusters, ġifieri ikollna dawn il-persuni li jagħmlu xi kliet jew inkella relatati ma' parties, anke bħalissa għandna proċettijiet u dawn it-tip ta' attivitajiet li hemmhekk kellna 29 clusters li propju 29 persons f'dawn il-clusters tal-familji li kienu f'dan l-aħħar ġimgħa. Semmejtilkom ukoll li kellna cluster ta' studenti li huma minn dawk li jiġu jitgħallmu l-Ingliż u Malta li huma language schools li hemmhekk kellna 14 persuna f'dawn l-iskejjel u f'dil ġimgħa żdiedu 3 persuni oħrajn. Bħalma qegħdin taraw ikollna numru ta' clusters oħrajn. Dawn huma clusters li huma importanti li aħna naqbduhom u naqduhom ma' xulxin u ninvestigawhom ħalli kemm jista' jkun inti tkun tista' tagħlaq. Apparti dawn però anke bħalma taraw ir-rapporti tagħna jkollna wkoll numru ta' każi sporadiċi li inti ma tkunx tista' taqgħadhom flimkien, imma dan importanti li aħna nippruvaw insibu minn fejn setgħu ġabuha. Għaliex il-fatt li ma tibdix issib ifisser li jkun hemm iktar community transmission li jkun għadek ma qbadtix. Però ċertu każi sporadiċi anke kif nirrapportawhomkom aħna jista' jkun li kif jgħaddu l-ġranet inkun nistgħu naqduhom ukoll f'clusters jew inkella jistgħu l qudiem niskopru li jingħaqdu ma' xi clusters oħrajn. U għalhekk tibda tara li ċertu każijiet sporadiċi jibdew jingħaqdu mal-clusters ukoll. Il-każijiet attivi tal-COVID huma l-każijiet li kienu pożittivi u mbagħad dawn għadhom attivi, jiġifieri jkun għadhom ma fiqux. Aħna dawn importanti għalina li insegwuhom minn żewġ aspetti importanti. Min-naħa ta' saħħa pubblika li huma dawn ikunu qegħdin f'iżolazzjoni u li aħna anke l-ispetturi sanitarji tagħna nkunu qegħdin insegwu li fil-fatt jobdu li jkunu qegħdin id-dar għaliex dawn ikunu ta' riskju kbir jekk huma jkunu qegħdin barra fil-komunità. Allura dawn ikollhom sakemm ifiqu jkunu f'kwarantina obbligatorja. Imma wkoll importanti ħafna li aħna nsegwuhom min-naħa kliniku li inti għandek dawk il-pazjenti li ħajkollhom bżonn kura fl-isptarijiet tagħna bħalma rajna, imma għandna ħafna mill-każijiet l-oħra li propju qegħdin fid-dar tagħhom biex huma jkunu qegħdin ikomplu jfiequ imma wkoll dejjem segwiti mit-tobba u l-healthcare workers mill-kura primarja permezz tat-telemedicine.
Dejjem insemmu kemm huwa importanti kemm il-kundizzjonijiet mediċi li jkollu l-persuna imma anka l-età. U aħna ħarisna naqra permezz tal-għajnuna tat-teams kollha u anka tal-case management teams, il-contact tracing teams u d-data management teams. Nqoddu attenti ħafna li naraw id-data tagħna xi tkun qed turina. Li qegħdin taraw propju hawnhekk għandek is-sitwazzjoni fejn l-etajiet tal-persuni, fejn qegħdin naraw li inti bil-mod il-mod qegħdin naraw li għandna persuni li għadhom qegħdin f'ċertu etajiet, però jekk inħarsu f'din li propju tħares x'ġara dan l-aħħar ġimgħa, qegħdin naraw li bil-mod il-mod qed ikollna anka anzjani li qed ikollhom ukoll il-COVID, jiġifieri qed ikun hemm spillover tal-każijiet tal-COVID anka f'nies li għandhom iktar età avvanzata. In-numri xorta għadhom żgħar, però kollox jindika li trid jekk inti anzjan jew inti vulnerabbli, importanti li nieħdu ħsieb u li nipproteġu lilna nfusna. Għaliex is-sitwazzjoni qed turina li bil-mod il-mod qed ikollna anzjani wkoll li issa qegħdin jibdew ukoll jimirdu bil-COVID u għalina hija dik xi ħaġa li hija inkwetanti għaliex hemmhekk ikollok iktar riskju li jista' jkollok komplikazzjonijiet jekk inti timrad bil-COVID. Allura l-messaġġ huwa li persuni li vulnerabbli huma iktar nies li għandhom jieħdu kawtela. U waħda mill-prinċipji bażiċi tagħna, strateġiji b'saħħithom huwa l-testjar. L-testjar u bħalma qegħdin taraw hawnhekk aħna komplejna nżidu l-testjar tagħna u issa ilħaqna pik qawwi ħafna tat-testjar ta' kuljum. Ġifieri qatt ma kellna t-testjar daqskemm għandna bħalissa. U din rridu nkomplu insaħħuha għaliex aħna rridu insibuhom il-każijiet. Infatti jekk tħares lejn statistika Malta hija t-tielet l-iktar pajjiż li jagħmel testing. Allura anke meta inti tqabbel ir-rati ta' pajjiż ma' ieħor, dejjem għandu jiġi konsidrat ukoll ir-rata ta' testing li jkun qed isir. Infatti, aħna biex inkomplu nsaħħu din l-istrateġija propju din il-ġimgħa ftaħna żewġ hubs ġodda ma wieħed huwa fis-St. Thomas Hospital ħal-Qormi u li ieħor is-St. John's Hospital f'Burmarrat. Allura hekk anke nies li jqogħdu n-nord ħajkollhom iktar aċċessibilità wkoll għal dan it-testjar u dan huwa addizzjonali għal dak l-ewwel wieħed li konna ftaħna ta' Ħalluqa li ieħor li għandna f'Pembroke, għandna wkoll Għawdex u għandna ħabb ieħor ukoll fl-Isptar Mater Dei li jiffoka l-iktar fuq healthcare workers imma anke wkoll fuq pazjenti wkoll li jkollhom bżonn. U bekk anke pers li ġietna di domanda f'daqqa kellna xi ftit ġranet ta' stennija bekk issa aħna l-ġranet ta' stennija naqqasnihom ħafna infatti min iċempel il-111 u għandu sintomi qiegħed jingħata appuntament fi żmien 24 siegħa. U allura hemmhekk aħna nkunu qegħdin nilħqu dawk il-pazjenti kollha li huma għandhom bżonn li jittieħdilhom ukoll it-test. U f'każijiet fejn ikun hemm każijiet urġenti aħna nappellaw mat-tobba wkoll li huma jkun jistgħu jagħmlu kuntatt dirett magħna allura f'każijiet urġenti nagħmluhom ukoll mill-ewwel ukoll. Malma semmejt il-protezzjoni tal-vulnerabbli dejjem huwa essenzjali, aħna għamilna miżuri anke fid-djar tal-anzjani u bħalissa qed naħdmu wkoll fuq protokolli ta' kif nistgħu nkomplu nsaħħu il-miżuri li għandna wkoll fid-djar tal-anzjani biex dejjem nipproteġuhom. Proteġejna wkoll in-nies li għandna fl-isptar tagħna billi kellna naqsu nerġgħu il-visiting hours u l-ħin li l-persuni jistgħu jdumu fejn il-pazjenti u anke kemm ikun hemm nies viżitaturi għaliex aħna rridu nipproteġu lil-nies tagħna li għandna fl-isptar u anke permezz ta' miżuri u mezzi ta' mitigazzjoni li għandna f'diversi setturi, anka f'postijiet fejn pereżempju f'restaurants fejn nies jistgħu jmorru dawk permezz ta' standards li għandna, hemmhekk inti ikollok iktar protezzjoni fuq dawn il-postijiet u anka f'postijiet essenzjali bħal pereżempju fil-ħwienet tar-retail, supermarkets, hemmhekk importanti li dejjem jinżammu il-mezzi ta' mitigazzjoni. Bħalma semmejna
U rajtu wkoll bil-clusters li qed ikollna fejn inti għandek public events, bars, discos, nightclubs, dawn rajna li huma postijiet ta' riskju, allura aħna għamilna enfisi ħafna fuq il-mitigazzjoni li għandhom isiru f'dawn il-postijiet. L-ewwel net, mass events ma jsirux. U f'postijiet hemm ir-regola anka permezz ta' leġiżlazzjoni li ma jistax ikun hemm persuni iktar milli jiflaħ l-erja tal-post ta' persuna għal kull 4 metri squared. Imma wkoll hemm capping ta' jekk inti għandek post li huwa ġewwa ma jistax ikun hemm iktar minn 100 persuna, jew inkella barra ta' iktar minn 300 persuna. U dawn din il-ġimgħa ħriġna amendment għall-avviż legali li dawn il-miżuri japplikaw ukoll għal bars, nightclubs u discos. Ħalli bekk aħna postijiet li hemm iktar riskju nkun nistgħu nikkontrollawhom ukoll. Il-maskri, hawnhekk kollha kemm aħna qegħdin nilbsu l-maskri, l-evidenza qiegħda turi li hemm l-evidenza li turi li l-maskri ħajjejnu biex jinaqsu it-trasmissjoni u aħna ħassejna li dan ma jibqax biss bħala parir jew rakkomandazzjoni manka li jkun hemm l-avviż legali u anka qed isir l-inforzar tal-użu tal-maskri. Għaliex hawnhekk inti għandek ir-responsabilità tal-persuna li permezz tal-maskra li jilbes u ikun qiegħed jipproteġi lil ħaddieħor allura għalhekk huwa importanti li kulħadd jilbes il-maskri meta nkunu qegħdin f'dawn il-postijiet. Il-prinċipji bażiċi jibqgħu hemm. Li tallimna minn din il-pandemija huma bbażati fuq il-mezzi ta' prevenzjoni, ta' social distancing, tal-użu tal-maskri u ta' l-iġene tal-idejn li dawn huma importanti ħafna biex aħna nkomplu nipprevenu il-firxa ta' dan il-virus. U bħalma semmejna li persuni importanti ħafna li jekk jiżviluppaw sintomi mill-ewwel ikellmuna ħalli aħna nkun nistgħu nagħmlulkom it-test. U sakemm isir it-test, sakemm joħroġ ir-riżultat, importanti li toqgħodu ġewwa. Anke jekk joħroġ ir-riżultat li huwa negattiv u għad għandek is-sintomi, importanti li xorta inti toqgħod ġewwa għaliex jista' jkun li f'dak il-punt li persuna ġiet testjat ma ħareġ pożittiv, jista' jkun li kieku għamilt it-test l-għada seta' ħareġ pożittiv, ġieli kellna każijiet hekk, imma wkoll li jekk għandek is-sintom jista' jkunu viruses oħrajn li wkoll qegħdin jiċċirkulaw u l-importanti li aħna ma nittrażmettuhomx lil persuna għall-oħra. U l-messaġġ tagħna huwa stay safe. Qabel ngħaddu għal mistoqsijiet, xtaqt nagħmel messaġġ bl-Ingliż għal dawk li jitkellmu bl-Ingliż. Welcome everyone to the medical bulletin. We have today had 31 new cases and 54 new recoveries. Out of these, we had 44 migrants who have recovered, and now we have a situation whereby the total number of cases is 1,276 and 505 active cases. We are looking at a situation where the number of cases are on an increase. The figures change from one day to the other. However, the most important is that we keep monitoring the situation and that we ensure that the mitigation measures that we have in place are always adhered to, and always based on the basic 3 principles of social distancing, at least 2 meters, and avoiding gatherings, especially for people who are vulnerable, because the evidence is clearly showing that those people who are vulnerable are more liable to get complications if they get COVID, and our data is showing that there is a bit of spillover from the younger age groups also into the older age groups, and hence we need to be very careful. Social distancing is important, as is also the use of masks, especially when you are in places where there are more people who are in close contact with each other, and we have legislation which specifies where the masks need to be worn, and hand washing, which is very important.
The current situation is that currently we have 3 persons who are intensive care therapy at our Mater Dei. We are caring for these patients with the best treatment that we have. And also, very important that the message is for everyone to be careful, take the appropriate prevention measures, and especially the vulnerable to take more measures to be able to protect yourself. Thank you. Naddu għal-mistoqsijiet. Good afternoon, Professor Gauci, Julia Magri from Malta Independent. 3 questions, please. Could you provide a little bit more detail regarding those 3 in ITU? What are the ages of these patients? Have they been in ITU for a long time? Are they vulnerable? A little bit more detail regarding them. Another question, time and time again, you avoid calling the recent spike in cases a second wave. If this drastic increase in numbers is not a second wave, how would you describe the situation? Is this a transitional phase? And when would you say that Malta is facing a second wave? Does it depend on the number of active cases or the R factor? And the third question is regarding travel measures. On Wednesday, Health Minister Chris Fearn announced that the government is planning to require passengers from high-risk countries to produce a certificate confirming they are not infected with coronavirus. Which countries would these be, and when will these new measures take place? Thank you. Okay. Thank you. So, with respect to the 3 patients that we have in ITU, we have a 71-year-old female who had no underlying medical conditions. Her condition is with pneumonia, and she's on oxygen supply. We have a 63-year-old male who is on ventilator. He had very mild underlying condition, just diabetes and hypertension, and currently he's on ventilator. And then we have a 53-year-old female who had no underlying medical conditions, and currently she's on oxygen supply, and all of these have bilateral pneumonia, which is a secondary infection to COVID. With respect to the peaks that we have, most important, it's not whatever we call them, whether it's a first wave or a second wave. What's important is that we are seeing, as the graphs clearly show, that we're having another peak of cases which is happening in this country. So what's important is that we take the control actions so that we will, as soon as possible, try to control this situation. And as we have been always saying, we are putting in the measures. However, we need to ensure that the people are responsible enough to be able to abide with these measures. We do have our enforcement in place, but obviously our enforcement cannot be everywhere. So we rely on everyone's cooperation and responsibility because we can control this situation together. And with respect to the passenger testing, we are currently finalizing all the plans to have this in place. So we are looking at the situation in other countries with respect to the number of cases that they have, but always also taking into consideration the amount of testing that a country is actually doing. Because if you have a country which is testing very little, obviously the number of cases that they will pick up is very little. So we need to be sure that we are looking at the true picture. So on evaluation of these countries, we will be announcing the countries whereby we will require them to have a test which they can bring with them, or else if they would not have brought these tests with them, we are preparing for having also tests done at our airport. Professor Gauci, wejn wara net news għandi numru ta' mistoqsijiet. Hemm pajjiżi li ordnaw il-vaċċin ta' Russja. Malta se tkun tagħmel xi tip ta' ordni. F'liema livell jinsab l-R factor. Kemm hemm nies fi kwarantina u aktar kemm hemm health workers fi kwarantina. U għadu qed isir l-infurzar tal-kwarantina u jekk iva kemm qed isiru spezzjonijiet u minn min.
Jitkonferma xek l-iskejlu se jiftħu f'Settembru u l-aħħar mistoqsija. Sar il-perjodu li persuna pożittiva mingħajr sintomi tagħmel f'izolazzjoni, sar il-perjodu ta' persuna pożittiva mingħajr sintomi f'izolazzjoni u kemm il-swab test jittieħed sakemm persuna tiġi ddikjarata mfejqa. Mela, fuq il-vaksin tar-Russja. Infatti, dawn kien hemm xi avviżi wkoll fuq il-medja dwar din il-vaksin li r-Russja qiegħda tiżviluppa. Infatti, anka rajna wkoll laqda dinija tas-saħħa x'qiegħda tgħid u infatti laqda dinija tas-saħħa qiegħda tħares lejn 9 tipi ta' vaccines li hemm għaddejjin li hemm minnhom qegħdin fis-second phase trial u hemm minnhom li qegħdin fit-third clinical trial phase. U din il-vaccine tar-Russja mhijiex waħda minn dawn id-9. Aħna Malta ħsibna minn quddiem biex aħna nkunu parteċipi wkoll fil-joint procurement tal-Unjoni Ewropea fejn il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea naqdu flimkien biex ikun jistgħu propju jixtru il-vaccine flimkien għaliex hekk inti għandek iktar assigurazzjoni li jista' jkollok availability tal-vaccine u anka propju kemm kull pajjiż għandu bżonn. Fuq l-R factor palma qegħdin taraw bin-numru ta' każijiet il-R factor qiegħed above 1, allura għalina hemmhekk hemm community transmission. Fuq kemm hemm nies fuq kwarantina, bħalissa għandna bejt ieħor 1,200 persons in quarantine u jekk inħarsu lejn healthcare workers bħalma semmejt għandna 77 minn Mount Carmel, għandna 7 minn Karen Grek, għandna persuna waħda mill-primary healthcare, 56 minn Mater Dei u minn Għawdex Gozo General Hospital għandna 2. Fuq inspections, bażikament, aħna għandna diversi teams li qegħdin jaħdmu fuq inspections. Fuq kwarantina mill-bidunet, aħna għamilna 49,618 inspections. Fuq premises ta' retail, għamilna 21,651 inspections. Fuq maskri li hija xi ħaġa riċenti għamilna 742 inspections. U għamilna wkoll spezzjonijiet flimkien mal-Pulizija u mal-Malta Tourism Authority anka f'bars u anka relatati ma' events. Fuq l-iskejjel. Bħalissa qegħdin inħarsu lejn is-sitwazzjoni wkoll tal-iskejjel u anka qegħdin inħarsu lejn protokolli wkoll ta' barra minn Malta kif qegħdin jaħdmu biex naraw kif l-iskejjel propju wkoll ikun jistgħu jiftħu u x'miżuri għandhom jittieħdu hemmhekk ukoll. Tajb niftakru li meta ħarisna lejn skola sajf, hemmhekk l-esperjenza li kellna kienet esperjenza tajba li ma kellniex ħafna tfal li propju kienu affettwati. Però anka l-ECDC, l-Aġenzija Ewropea, ukoll ħarset lej sitwazzjoni kemm jittieħdu tfal bejniethom. U mill-evidenza limitata ħafna għaliex ma tantx kien hemm tfal qegħdin imorru skola, kienet qed tidher li ma kienx hemm numru ta' tfal li ttieħdu f'dawn is-sitwazzjonijiet, l-istess esperjenza bħalma kellna sa issa u Malta. Fuq il-każi pożittivi, tajb ngħidu li meta inti għandek każ li joħroġ pożittiv, aħna naraw fejn dan il-persuna l-aħjar ikun qiegħed isegwi l-kura tiegħu, jew fl-isptar, jew inkella fid-dar tiegħu, u dawk li jkunu fid-djar tagħhom, bażikament hemmhekk naraw li aħna nkomplu segwuhom klinikament, imma anka huma jkunu qegħdin segwiti anka mill-ispetturi tas-saħħa bħalma semmejt min-naħa ta' saħħa pubblika. U aħna nerġgħu nagħmluhom it-test wara li jkun hemm ġimagħtejn li għaddew. Però wkoll tajjeb ngħidu li aħna l-evidenza nkomplu nsegwuha u naraw x'qegħdin jagħmlu pajjiżi oħrajn. U aħna dawn il-protokolli tagħna naraw jekk toħroġ evidenza ġdida. U anka esperjenza ta' pajjiżi li jkunu ħadmu protokolli li huma differenti, hemmhekk aħna fejn ħanitalmu wkoll inbidlu però dejjem ibbażi ta' l-evidenza.
Professor Gawci, kelli Pepla One News. Għettilna li hemm madwar 37 persuna l-isptar. L-għonet xini id-differenza bejn dawk il-persuni illi qed jinżammu bħalissa Mater Dei u il-pazjenti li hemm fl-isptar Boffa u St. Thomas u il-kumplament tal-każijiet l-attivi. Dawk kollha qed jinżammu id-dar biex jieħdu l-kura mid-dar. It-tieni domanda hija qed issir kritika għaliex ma kinux qed jiġu ttestjati t-turisti kollha li qed jitlu f'pajjiżna u kemm kien loġistikament possibbli illi jsir dan u jekk hux qed tħarsu lejn pajjiżi oħra kif qed joperaw f'dan ir-rigward. U semmejt il-cluster tal-hotel takeover. Dawk ġifieri it-totali ta' każijiet kienu ftit aktar minn 30. Dakkur, grazzi. Grazzi. Mela, il-każijiet li konna l-isptar huma differenti minn xulxin. Għaliex aħna nagħmlu assessjar ta' l-ewwel kundizzjoni klinika, jiġri jekk il-persuna għandu bżonn li jkollu bżonn kura l-isptar ħankun qegħdin noħduh l-Infectious Diseases Unit u jekk għandu bżonn kura fl-Intensive Care Unit, hemmhekk noħduh ukoll fl-Intensive Care Unit. Però mbagħad ikollna sitwazzjonijiet fejn inti jkollok persuni li jew huma meta nagħmlu l-assessjar tagħna nħossu li dan mhumiex daqshekk ħajkunu kooperattivi, allura nkun rridu nkunu żgur li huma nkunu qegħdin inżommuhom u hemm minnhom li nkun qegħdin inżommuhom boffa. Jew inkella jkun hemm sitwazzjonijiet fejn inti jkollok persuni li dawn ikollhom xi pereżempju anzjani d-dar tagħhom allura ma jaqbilx li aħna nkunu qegħdin inżommu il dawn il-pazjenti u nħalluhom fid-djar tagħhom. Fuq il-każi attivi, dawn hemm minnhom ħafna minnhom li propju qegħdin fid-dar bħalma qed, però qegħdin jibqgħu jiġu segwiti wkoll min-naħa tal-kura primarja. U fuq it-turisti, aħna ma bdejniex li t-testjar mill-ewwel bit-turisti għaliex inti rrid ikollok kits li bażikament dawn ikun jistgħu jtuk it-test li ikun ukoll joħroġ ir-riżultat kmieni ħafna. Palissa ir-riżultati li kellna it-testijiet li kellna propju biex tagħmel kien idum xi sittijat, allura loġistikament kienet tkun naqra iktar diffiċli sakemm inti joħorġu dar riżultati. Però anke aħna ridna naraw kemmi din hija tista' tkun li tagħtik riżultati. U allura qegħdin naraw issa li anke ċertu pajjiżi diġà qegħdin iħadmuha din, qegħdin nitalmu minnhom u wkoll allura aħna bħalma ħabbarna wkoll qegħdin naħdmu biex indaħlu din is-sistema fil-post. U l-każijiet tal-hotel takeover kif rajna wkoll fis-sitwazzjoni issa dak il-cluster jidher li jingħalaq. Wara nofsinhar tajjeb Ruth Castillo minn TVM, kemm hemm nies li qed jistennew biex jagħmlu test l-swab test u dawk li m'għandhomx sintomi jew li mhumiex urġenti kemm iridu jistennew biex isirilhom dan it-test. Dwar l-swabbing centers, meta se jiftaħ l-swabbing center f'Bur Marrat u meta jkunu kollha miftuħa issa l-swab centers kemm jistgħu jsiru t-testijiet f'ġurnata waħda. Dwar il-maskri kemm inħarġu multi fl-aħħar ġimgħa u f'liema lokalitajiet u mistoqsija oħra illum il-Kummissjoni Ewropea laħqet l-ewwel ftehim mal-kumpanija farmaceutika AstraZeneca. Malta tinsab f'dan il-ftehim? Grazzi. Mela, bħalmet li t-testjar tagħna kien hemm peak vera fejn kellna domanda qawwija u aħna għal dik propju saħħaħna dawk il-ħabs li kien diġà kellna biktar staff, però wkoll ftaħna żewġ ħabs oħrajn. Allura bħalissa persuna ħajċempel li għandu s-sintomi within 24 hours ikun qed jingħata appuntament. Aħna qegħdin nagħmlu priorità għal dawk li għandhom is-sintomi, għaliex dawk huma l-iktar nies li hemm bżonn li aħna nidentifikawhom mill-ewwel. Però wkoll hemm nies oħrajn li qegħdin iċċempluna li m'għandhom l-ebda sintomi waqas kellhom exposures ma' nies oħrajn u dawn ukoll aħna qegħdin nżommu l-appuntamenti tagħhom li bertu ieħor jisu xi 4 ijiem bħalissa nkun nistgħu intuhom appuntament ukoll. Teb ngħidu li ċ-ċentri kemm ta' Ħalqormi kif ukoll ta' Bur Marra diġà jinsabu miftuħin u għaddejjin ukoll blit-testjar tagħhom. Aħna bdejna blit-testjar f'dawn iċ-ċentri ġodda u bil-mod il-mod qegħdin inkomplu ukoll inżidu wkoll it-testjar f'dawn iċ-ċentri. Pala maskri sa issa minn 742 inspections li saru ħarġu ċitazzjonijiet għal 109 persons. Bħalma dejjem ngħid, aħna ma nixtiequx inħorġu ċitazzjonijiet, aħna lan tagħna huwa li n-nies jifhmu għalfejn għandek tilbes il-maskra u li
din tiġi xi ħaġa naturali bħalma inti tilbes in-nuċċali. Allura, persuna meta ħajoħroġ bħalma ma jinsiex in-nuċċali jew ma jinsiex il-mobile, irid jilbes il-maskra wkoll. U bħalmet ukoll dwar il-vaccines aħna qegħdin parteċipi f'dan il-joint procurement tal-Unjoni Ewropea. Good afternoon, Claire Caruana from Times of Malta. So, Prof. Gauci, last week you said that if the numbers continue to increase, you would be worried. The numbers have continued to increase. Are you worried? And on the state of emergency, so again, last week you said that it's not yet time to call a state of emergency. Now that we know that the numbers are at all-time highs. Why haven't you yet called such a state of emergency? And on enforcement, you mentioned the number of fines being issued, but I imagine, like I have seen them, you have to, the photos of people on the GoTo channel not wearing a mask, large groups of people on the GoTo channel not wearing a mask. Are you happy with the enforcement and the way that is being carried out? Thank you. Thank you. So, meta nħarsu lejn is-sitwazzjoni ta' żieda, tajjeb, aħna nħarsu lejn iż-żieda kemm bħala numri ma bħalma qed ukoll kif dawn in-numru jkunu mqasmin. Ġifieri qegħdin naraw li diversi każijiet minn dawn in-numri huma relatati ma' clusters, tajjeb, allura hemmhekk inti tkun qed tistennihom niftakru li aħna anka il-każijiet li jkunu kontatti mhux biss impoġġuhom f'karantina, ma anka dawk ngħidulhom biex jagħmlu t-test, ħalli inti hemmhekk kun tista' taqbadhom ukoll. U allura hemmhekk aħna rridu nkomplu nsaħħu dik is-sorveljanza tagħna biex inkun nistgħu naqbdu iżjed każijiet. U iva, is-sitwazzjoni hija li aħna rridu noqogħdu ħafna iktar attenti għaliex in-numru ta' każijiet li għandna hemm barra huwa reali li huwa numru ta' każijiet li huwa għoli. Fuq stat ta' emerġenza bħalma dejjem semmejna, inti għandek is-sitwazzjoni fejn l-istat ta' emerġenza tkun tista' ittik dak it-tools li għandek bżonn biex tkun tista' taħdem. Aħna anka permezz tas-saħħa pubblika kif aħna anka bħalissa anka li maħniex dikjarati bħala stat ta' emerġenza ukoll is-sitwazzjoni qiegħda li t-tools li għandna bżonn qegħdin noħorġuhom xorta. Ġifieri għandna s-saħħa legali permezz tas-saħħa tal-Public Health Act bħalma rajtu anka l-ġimgħa l-oħra ħriġna diversi avviżi legali tkun tista' tikkontrolla s-sitwazzjoni. Bħalma qabel, l-enforcement ma jistax ikun kull imkien, jiġri hawnhekk ma nistgħux inkunu li għax mhux jarana xi ħadd aħna ma nobdux ir-regolamenti. Ir-regolamenti jridu nobduhom għaliex nifhmuhom, nifhmu li hemm bżonn li huma l-ġid tagħna u l-ġid tal-poplu Malti kollu. Ġifieri ma nistgħux noqogħdu nistennew li ma nlibsux maskla għaliex propju m'intix tara pulizija fil-viċin. Din l-istess bħas seatbelt, tajjeb, bil-mod il-mod tal-limna li kif inti tidħol fil-karozza tilbes is-seatbelt. Mhux għax qed jarak pulizija jew mhux jarak pulizija. Allura hawnhekk appell ejja nikkoperaw kollha flimkien, jalla ma jkollniex bżonn enforcement f'dan il-pajjiż, ħalli aħna nikkoperaw kollha flimkien u nikkontrollaw is-sitwazzjoni. Hi, it's Benjamin Abella from Love and Malta. I have two questions. First of all, what is the status of people that recover? Do we know of any long-term effects that the virus has on former patients? And secondly, can you clarify when passengers coming in from abroad, will everyone have to present a certificate certifying that they have tested negative for COVID, or is it going to be from select countries? Thank you. Okay. So, bażikament li jekk tħares lejn in-nies li fiequ, għandna l-maġġor parti tagħhom li meta titkellem magħhom tara li ma kellhomx komplikazzjonijiet, però jkun hemm xi ftit li jibqgħulhom dawk is-sintomi jista' jkunu ħfief forsi ta' xi qiegħja, hemm xi ftit li jkollhom ftit sola, però ma rajniex li kien hemm komplikazzjonijiet li huma kbar. Però jekk tħares lejn il-litteratura anke minn pajjiżi oħra li kellhom ħafna iktar każijiet kien hemm fejn raw li kien hemm nies li kellhom xi komplikazzjonijiet. U għalhekk aħna anke dawk li ma jkollhom l-ebda sintomi waqt li jkun għadhom fir-recovery phase ukoll aħna nibqgħu insegwuhom permezz tal-tobba tagħna permezz tal-telemedicine. Fuq tal-passiġġieri bħalma spjegajt qabel, aħna qegħdin inħarsu lejn dawk il-pajjiżi li huma l-iktar friskju u hemmhekk aħna nkunu qegħdin napplikaw sitwazzjoni fejn ikollhom bżonn li huma jkunu qed jipprovdu test. B'hekk inti tkun tista' tikkontrolla wkoll waqt li qed tikkontrolla ġewwa inti tkun qed tikkontrolla dak li jkun qed jista' jidħol minn barra. Grazzi, Prof. Gauci, żewġ mistoqsijiet. Il-ħaddiema fis-settur tas-saħħa qegħdin jiġu swabbjati regolarment
anke fid-dawl tal-fatt li dawn li ikollhom kuntatt daqshekk mill-qrib mal-pazjenti bil-COVID-19. U t-tieni mistoqsija, x'huma l-kummenti tiegħek fuq in-numri mhux veritiera ta' każi li qed naraw jitilgħu fuq il-mezzi soċjali. Grazzi. Mela, fuq il-swabjar tal-healthcare workers, Iva, infatti propju l-ħab li għanna f'Mater Day hija tapposta għal-healthcare workers. Aħna ftaħnieħu wkoll għal nies tal-komunità li xkomplejna nsaħħuh. Però jridu niftakru li il-healthcare workers li qed jittrattaw il-pazjenti tal-COVID, tajjeb, għandhom full PPE. Jiġifieri dawn għandek nies li huma trenjati kif jilbsu il-PPE, kif ineħħu l-PPE u anka kif huma jittrattaw il-każijiet. Jridu niftakru li l-staff tal-Infectious Diseases Unit mhux issa twaqqaf, dawn ilhom jaħdmu ma' diversi każi ta' mart infettiv, jiġri training tagħhom huwa intensiv ħafna u għandna sitwazzjoni fejn inti għandek dal-healthcare workers li qed jaffaċċjaw il-pazjent pożittiv COVID direttament, però permezz tal-PPE. Allura hemmhekk inti mhux tkunx qed tisponihom għar-riskju. Però xorta, il-healthcare workers tagħna ikunu qegħdin fil-komunità daqs ħaddieħor. Allura waqt li qegħdin fil-komunità mhumiex libsin il-full PPE bħalma jkunu libsin fl-isptar tagħna. U għalhekk aħna nagħmluhom lit-testjar kemm għalihom imma wkoll biex huma ma jkunux ta' riskju wkoll għal pazjenti oħrajn f'sitwazzjonijiet oħrajn. Tajb infakkar ukoll li anke fl-isptar tagħna wkoll l-użu tal-maskri wkoll qiegħed hemmhekk li fl-isptar iridu jintlibsu l-maskri kemm mill-pazjenti kemm min-nies li jiġu fl-isptar waqt li jaraw lill pazjenti manka mill-healthcare workers. Fuq numri li joħorġu fuq social media bħalma dejjem semmejna, oqogħdu fuq in-numri li nkun qegħdin noħorġu aħna li x'dawk huma n-numri li huma vera, aħna wednikom trasparenza mill-bidunet u propju kemm bil-bullettini li nkun qegħdin nagħmlu anka dik l-informazzjoni li dejjem toħroġ ta' kuljum, dawk huma n-numri li huma reali. In-numri li jkollna li aħna ntuhomkom fl-eqsar żmien possibbli u anka informazzjoni dwar il-każijiet fl-eqsar żmien possibbli li aħna nkun nistgħu nodduhomkom. Good afternoon, Professor Gauci, Laura Calea from the Malta Today. So my first question is regarding why you refuse to publish the risk assessments. My second question is a follow-up on the public health emergency. Can't you see that people are saying that you're failing to call the emergency because of political pressure? And don't you feel responsible for people's concerns who are seeing COVID cases rise and are scared that schools will not reopen in September? And my last question is regarding Parcheville, which is a unique case considering people usually bar hop from one club to another. Do you guys have a coherent strategy apart from just capping numbers? Fuq is-sitwazzjoni dwar risk assessment, dak huwa sitwazzjoni fejn aħna risk assessment għaddej il-ħin kollu. Jiġifieri inti għandek sitwazzjonijiet fejn inti tkun għamilt l-assessjar tiegħek tas-sitwazzjoni li b'ġurnata aħna bħalma spjegajt inkunu qegħdin nagħmlu risk assessment u allura jekk inti għandek risk assessment tal-lum għada ħajkun risk assessment li jkompli jibni fuq u ikun qiegħed jirrelata tas-sitwazzjoni li tkun qiegħda dak il-ħin. Bħalmet fuq il-public health emergency, aħna għandna tools kollha li għandna bżonn u jekk aħna niġu li konna bżonn iktar tools li tina il-public health emergency hemmhekk iva mbagħad inkun nistgħu niddikjarawha. Fuq Parcheville u sitwazzjonijiet oħra rridu niftakru u anke fuq il-miżuri kollha qegħdin nieħdu li ir-responsabilità hija fuq kulħadd li inti bħala gvern aħna nkun qegħdin nieħdu il-miżuri li hemm meħtieġa u l-kontrolli li hemm meħtieġa. Però inti għandek ukoll miżuri li ta' responsabilità fil-komunità fuq min ikun qed joffri s-servizz u hemm ir-responsabilità wkoll fuq l-individwu. Ġifieri fuq dawn it-tliet livelli huma l-importanti li kulħadd isegwi l-miżuri u dan huwa l-uniku mod li aħna nkun nistgħu nikkontrollaw dis-sitwazzjoni. Nafu wkoll kif ħdimna meta aħna rnexxielna niżlu n-numri. Ħdimna b'livelli ta' responsabilità fuq dawn it-tliet binarji. U aħna nippretendu li anka issa, fis-sitwazzjoni li qegħdin issa, jekk aħna naħdmu kollha flimkien fuq dawn it-tliet binarji, propju hekk aħna nkun nistgħu ukoll nikkontrollaw is-sitwazzjoni. Però responsabilità taqa' fuq kulħadd. Professor Gauci Nicole minn Newsbook. Għandi żewġ mistoqsijiet. Ħanerġa' mur lura l-deċiżjoni li ma tissejjaħx emerġenza nazzjonali dwar is-saħħa.
din hija deċiżjoni tiegħek jew deċiżjoni tal-gvernu, jekk hija deċiżjoni tiegħek tista' tgħidilna kif tiġġustifika? U t-tieni mistoqsija, għaliex f'dawn il-konferenzi tal-aħbarijiet ma dekx tagħti l-istess livell ta' informazzjoni li kont tagħti qabel. Pereżempju qabel kont tgħidilna 3 healthcare workers, minn Mater Dei, l-etajiet, in-nazzjonalità. Issa din l-informazzjoni tal-każi ġodda pożittivi ma għadix tkun l-istess livell għaliex huwa dan. Grazzi. Fuq l-emerġenza tas-saħħa pubblika diġà spjegajta, tajjeb. U fuq il-każijiet, ftakru qabel konna niltaqgħu kuljum li kien ikollna każijiet li kont qed nispjegalkom kull każ kuljum. Biex nispjega kważi 300 każ kuljum, naħseb għandna 3 ijiem hawnhekk biex nistgħu nagħtu dak il-livell ta' informazzjoni. Però l-informazzjoni qiegħda hemmhekk. L-informazzjoni qiegħda hemmhekk fejn aħna qegħdin naraw u rejtkom biċ-ċar l-etajiet ta' nies li kellna fuq dan l-aħħar ġimgħa permezz ta' grafika li turi eżatt bid-dettall kull każ li kellna l-etajiet tiegħu li huma l-iktar importanti. U bħalma semmejna wkoll id-dettall dwar il-clusters qiegħed hemmhekk li huwa gruppjat fuq ġimgħa sħiħa u allura l-informazzjoni qiegħda hemmhekk. Rridu niftakru din l-informazzjoni li qegħdin nagħtu qiegħda hemmhekk biex aħna nkunu trasparenti mal-pubbliku nispjegaw x'qiegħed jiġri biex huma jifhmu wkoll il-miżuri li qegħdin nieħdu aħna. Id-dettall li aħna nidħlu fih fil-każijiet nużawh biex aħna jiggwidana għal miżuri li aħna nkunu qegħdin nieħdu. Għawek naslu fit-tmiem ta' dan il-bulletin. Nixtieq nirringrazzja lilkom il-ġurnalisti li ġejtu għawek għal-mistoqsijiet li propju għal-vuċi tal-pubbliku u lill-pubbliku li segwina u l-appell tiegħi huwa ejja nikkooperaw kollha flimkien, ejja nsegwu dawn il-mezzi ta' prevenzjoni għaliex inti li qegħdin tarana illum tista' tkun il-persuna li tkun tista' wkoll tikkontrolla din is-sitwazzjoni. Grazzi u stay safe.